Waqt id-diskors inawgurali tagħha ma li ġiet eletta bħala President tal-Parlament Ewropew f'Jannar li għadda, l-MP Nazzjonalista Roberta Mezzola kienet qalet illi n-nies jeħtieġu Parlament modern illi lest joffri direzzjoni u f'riformi li preżentat il-ħamis lill-Presidenti tal-gruppi politiċi fih dan il-Parlament, Roberta Mezzola żammet kelmta u poġġiet fuq il-mejda tad-diskussjoni dik li qed tiġi meqjusa bħala l-akbar riforma li saret fl-istituzzjoni Ewropea f'ġenerazzjoni. Is-sensiela ta' riformi preżentati mill-President Mezzola huma maqsuma fi tliet aspetti, dawk li mistennija jitwettqu fl-immedjat, riformi li mistennija jieħdu aktar fit-tul biex jitlu fis-seħħ u li għandhom lan illi iwaslu għal aktar effiċjenza u trasparenza flimkien ma' ħidma bejn l-istituzzjonijiet Ewropej li fost l-oħrajn titwaqqaf kummissjoni ta' etika għall-Unjoni Ewropea. Il-miżuri jinkludu aktar trasparenza dwar dak li jkunu qed jagħmlu l-MEPs fosthom ma' min jiltaqgħu, żjarat lejn pajjiżi terzi u x'rigali jaqalgħu, il-projbizzjoni ta' qdiet mhux uffiċjali li jiffurmaw l-MEPs bejniethom ma' pajjiżi terzi kif ukoll dikjarazzjoni li għandhom jagħmlu l-politiċi qabel jieħdu f'idejhom in-negozjar ta' liġi meta jirriżulta li jkun hemm konflitt ta' interess. F'kummenti li tat lil Net News wara il-laqgħa mal-mexxejja tal-gruppi politiċi li appoġġjaw il-proposti tagħha, il-President tal-Parlament Ewropew qalet illi issa hemm mandat ċar biex jiġu implementati riformi biex jissaħħu l-integrità, l-indipendenza u l-kontabilità tal-Parlament Ewropew. Żiedet illi qiset tkompli tikkonsulta u lan tal-istituzzjoni Ewropea hu illi dawn ir-riformi jitwettqu fl-immedjat. Il-President Mezzola qalet illi dawn huma l-ewwel pass illi qed jieħu l-Parlament biex jibni mill-ġdid il-fiduċja fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Kelliema l-President tal-Parlament Ewropew qal li Roberta Mezzola kisbet mandat b'saħħtu biex tmexxi bir-riformi meħtieġa ħalli tilħaq l-anijiet stabiliti waqt illi se tibqa' dejja b'konsultazzjoni mat-taqsimiet differenti fih dan din l-istituzzjoni Ewropea.